kienet intenzjonata tajjeb bħal ħafna affarijiet oħrajn u mbagħad ma ħadd maħażin. Taf li kienet amministrata mod ħażin. Froġa, tlab tapologija għalija, ma jiddispjaċinix lir-rivers jgħidha, però ma taħrabx mir-responsabilità ta' problema sostanzjali. Li aħna għandna ministri u għandna deputati wkoll huma fost l-inqas imħallsin, jien ippruvajt u ma nexxilix għaliex ġara li għax tieqa' il-onorarja ta' Gonzi.